Niftakar l-ewwel darba libista taħt iċ-ċint qed din żgur niżewġa ma doffi kif iġġennet. Imma llum irrid nammetti dak nara mill-żball kbir għaliex għandha difetti kraħ li qabbadni d-dardir. Id-dardir qabbaduli l-PN tiegħek. Għax familta kollha lejber u jien nazzjonalist. Ħriġt imnellaħ minn ġuf omok tappoġġjaw partit faxxist. Kieku jkolli mmur lura niżewġa ma nerġax u kuljum irrid nitlaqa' imma ma nistax. Ħsibna mod kif taħt kulvern xalaw kirridu ġobjo permess. Nirranġaw it-tnej flimkien għandna ħbib kull imkien għax xi laburista u jien nazzjonalist. Għamilt żball kont għadni żgħira l-ewwel ġufni l-libist. Għadni s-sissa marriċ nemmen kellu jkun nazjonalist. Għax ma tgħidx lill-gvern tagħkom qed joqtolna l-kol bil-ġuħ. U għalaqlu fil-mass meetings lanqas għadu jkollkom ruħ. Ma joġbok xejn kemm inti bitma aħjar minnek laborista mġidma. Min jaf kemm ħadtu flus baxbax. Aj toħra u l-lejla torqod fil-garax. Kieku jkolli jmur lura biex niżewġu ma nerġax. U kuljum irrid nitilqu imma ma nistax. Ħsibna mod kif taħt kulvern ixxalaw kirridu ġobja permess. Nirranġaw it-tnej flimkien għandna ħbib kull imkien għax xi laburista u jien nazzjonalist. Infottu l-em, infottu l-awn biex kemm jista' jkun niggwadanjaw. Infottu l-em, infottu l-awn nafu l-min inkellmu biex nirranġaw. Infottu l-em, infottu l-awn biex kemm jista' jkun niggwadanjaw. Infottu l-em, infottu l-awn nafu l-min inkellmu biex nirranġaw. Ħsibna mod kif taħt kulvern ixxalaw kirridu ġobja permess. Nirranġaw it-tnej flimkien għandna ħbib kull imkien għax jien laburista u nazzjonalist. Ħsibna mod kif taħt kulvern ixxalaw kirridu ġobja permess. Nirranġaw it-tnej flimkien għandna ħbib kull imkien għax jien laburista u jien nazzjonalist. Għax xi laburista u jien nazzjonalist.